Il-Ministeru tal-Edukazzjoni fetaħ inkjesta dwar allegat każ ta' fastidju sesswali fuq studenta ta' 11-il sena illi seħħ fi skola tal-Gvern. Jidher li fil-każ hemm involuti żewġ studenti subien li preżentament jinsabu sospiżi mill-iskola. Dawn iż-żewġ studenti li allegatament qabdu lil din it-tifla għandhom 12-il sena. Qed ikun rappurtat li dan kollu ġara fil-klassi għalkemm għadu mhux ċar kemm ilu li seħħ il-każ. It-Times qed tirrapporta li l-każ inġib għall-attenzjoni tal-awtoritajiet edukattivi nhar it-Tlieta u sar anke rapport lill-Pulizija, fatt li ġie konfermat lil Net News minn kelliem għall-Korp tal-Pulizija. Skont informazzjoni li sissa għadha ma ġietx konfermata, il-każ jidher li seħħ fil-bidu tal-ġurnata bejn is-7 u 8 ta' filgħodu meta l-istudenti jkunu bdew jaslu l-iskola, iżda jkunu għadhom ma bdewx il-lezzjonijiet. Bir-rapporti jindikaw li ż-żewġ subien qabdu lit-tifla fil-klassi meta l-għalliema u l-LSIs ikunu għadhom fil-kuruturi u fuq barra. Jidher li malli l-iskola partikolari saret taf b'dak li seħħ, sejħu mal-ewwel il-ġenituri tas-subien u wara li qalulhom bl-allegazzjonijiet li kienu qed jaffaċċjaw uliedhom, l-istudenti ġew sospiżi b'mod indefinit. L-iskola sejħet ukoll il-guidance teacher u l-għalliema tal-PSD biex jagħtu s-sostenn meħtieġ. Diversi esperti legali li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw li ż-żewġ subien ma jistgħux jinżammu kriminalment responsabbli tal-att li wettqu minħabba li qatt m'għandhomx 14-il sena li tali wieħed jinżamm responsabbli għal emil kriminali. Iżda hemm każijiet fejn il-ġenituri jistgħu jinżammu responsabbli għal dak li jkunu wettqu it-tfal tagħhom. Madankollu xorta jistgħu jinbdew proċeduri fil-konfront tat-tfal sabiex jingħataw l-għajnuna meħtieġa.